ambjent isbaħ biex ngħixu ħajja aħjar u priorità assoluta lis-saħħa mentali. Kien dan il-messaġġ li waslu l-kelliema li indirizzaw l-attività tal-Partit Nazzjonalista taħt it-tinda. Janice Katkuti li tmexxi PN Greens saħqet li l-Partit Nazzjonalista kontinwament qed jaħdem biex ikollna ambjent isbaħ u aħjar biex ngħixu b'mod aktar san. Iżaħqet li diġà tlifna parti sostanzjali mill-ambjent ta' pajjiżna u fil-programm elettorali il-Partit Nazzjonalista wera biċ-ċar li qed jaħdem biex jagħti protezzjoni lill-ambjent. Kollha ngħaddu minn sitwazzjonijiet diffiċli, però hemmhekk hemm l-għajnuna ejja nitolbuha u di l-għajnuna tingħatalna. Jiena nemmen illi Dr. Grech, il-politika li inti qed wedna qed tibbaża ħafna fuq din il-ħaġa u allura minn qalbi kemm jiena u żgur li nista' niġbor miegħi dawn in-nies kollha ħankunu qegħdin intuk is-sapport tagħna kollu. L-impossibbli jista' jsir possibbli basta aħna vera nemmnu fih. Ejja nkunu l-bidla li vera nixtiequ. Il-psikjatra Daniel Vella Fondacaro spjega li l-Isptar Mater Dei u l-Isptar Serentni Mamo saru grazzi għal deċiżjonijiet tajbin fejn gawdejna l-frott ta' deċiżjonijiet politiċi minn Gvern Nazzjonalista. U stqar li matul dawn l-aħħar snin l-istess priorità ma natax lis-saħħa mentali iżda dwar dan wassal messaġġ ċar. Is-saħħa mentali qiegħda fil-qalb, ċert fil-qalb ta' Bernard Grech. Daniel Vella Fondacaro spjega kif il-viżjoni fit-tul tmur ħafna lil hinn minn sempliċi ċek ta' 40 euro u n-nuqqas ta' spazju ħodor u miftuħin qed ikollu effett fuq is-saħħa mentali tan-nies. Hawnhekk appella biex meta nażlu l-politiċi tagħna naħsbu b'moħħna. Jekk niddeċidu bl-għaqal, jekk niddeċidu b'moħħna viżjoni fit-tul għal pajjiżna, inkun nistgħu nsibu futur li ultimament isebbaħ il-pajjiżna li investi fis-saħħa tagħna u fis-saħħa mentali tan-nies flok itappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Irridu futur b'investiment nazzjonali li ultimament irendi l-ġid għal kulħadd u mhux lil ftit. Irridu jkollna tama fil-futur tagħna, irridu jkollna tama fin anfusna, tama fil-politiċi tagħna. U nispera li bid-deċiżjoni li ser nieħdu ultimament ix-xemx terġa' titla' fi żminijiet isbaħ fl-istorja ta' pajjiżna. Iżda żugħ Matteus Grasso li huwa health instructor tkellem dwar l-importanza li nagħmlu l-eżerċizzju u niklu ikel li jagħmel il-ġid u mhux ħsara. Matteus Grasso stqar li għandna nħarsu lejn individwu u ma jkollniex approċċ ta' one size fits all. Verament nistgħu ntellaw il-xulxin il fuq biex il-koll nagħmlu l-progress li nemmnu fih bħala nazzjon wieħed. U finalment nemmen u din appella liż-żgħażagħ u l-kull min jaħseb illi aħjar ma jivvotax. Nemmen li f'Malta il-votant għandu jiddeċidi hu flok ma jkun passiv u jħalli lil ħadd ieħor jiddeċidi għalih. Kien Kutajjar, Net News.